L-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil li huwa s-segretarju ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew jinsab siket u qed ikun assenti mill-Partit Popolari Ewropew dwar deċiżjoni fil-konfront tal-Prim Ministru Ungeriz Viktor Orban. Orban għadda liġijiet kontroversjali ta' emerġenza li tawħ iżjed poteri, tant li anke l-Unjoni Ewropea tinsab imħasba bin-nuqqas ta' demokrazija f'dan il-pajjiż. Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew u Viċi President tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi Mirjam Dalli qalet li dan huwa każ fejn il-Partit Nazzjonalista jaġixxi kif jaqbillu fil-Parlament Ewropew. Fil-Parlament Ewropew jitkellmu tant għax jgħidu li jridu s-saltna tad-dritt u d-demokrazija f'Malta, iżda kważi ma jagħmlu xejn f'sitwazzjonijiet f'pajjiżi oħra bħall-Ungerija, saħqet l-Ewroparlamentari Laburista. Simon Busuttil li tant jiftaħar li għandu kariga ewlenija fil-Partit Popolari Ewropew qed ikun assenti u ma jinkoraġġix lill-grupp biex jieħdu passi fil-konfront tal-Prim Ministru Ungeriz Viktor Orban, saħqet Dr. Dalli. F'Marzu illi għadda l-Partit ta' Viktor Orban li għandu l-maġġoranza fil-Parlament Ungeriż saħansitra għadda liġi li tibgħat sa 5 snin ħabs dawk li jinstabu ħatja li jxerdu informazzjoni skorretta fuq il-pandemija. Mirjam Dalli staqsiet fejn hu Simon Busuttil biex jikkonvinċi lill-Ungerija tbiddel femda fuq l-immigrazzjoni u tappoġġja lil Malta. Qalet li mbagħad l-istess Partit Nazzjonalista għandu esponenti tiegħu li kienu pronti jakkużaw l-11 soldat b'attentat taqtil fuq immigranti. Dan l-Skiet Itarrax ta' Simon Busuttil li segwi rapport fuq is-sit influenti politiko li semma kif numru ta' membri parlamentari Ewropej tal-Partit Popolari Ewropew, il-PPE, jinsabu irtati u rrabjati bid-deċiżjoni tal-kap Manfred Weber li qabad għażel lil Simon Busuttil bħala segretarju ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew. Il-politiko kien irrapporta firda u inkwiet li bħalissa jeżisti fil-Partit Popolari Ewropew riżultat tal-għażla ta' Simon Busuttil. Dawn il-membri parlamentari Ewropej u nisqrib il-Partit Popolari Ewropew akkużaw lil Weber li favorixxa lil Simon Busuttil, deskritt mill-politiko bħala ħabib ta' Weber u li għandu ftit esperjenza u tarif tal-Parlament Ewropew tal-Grupp Politiku Ewropew li fih huwa msieħeb il-Partit Nazzjonalista.